Qiegħda nofs triq bdiet it-tnejn u se tispiċċa s-sibt, il-Malta Fashion Week, li mhijiex biss ġimgħa ta' sfilati, imma pjattaforma li tiġbor flimkien komunità kreattiva, artistika u teknika. B'kollox hemm involuti ma' 300 ruħ, kif spjega l-organizzatur u d-direttur artistiku Adrian J. Mizzi. Mal-4 ta' nofsinhar jkollok il-call time tal-ewwel set make-up artist, stilisti tax-xahar, wardrobe assistants, min jistimja, min jagħmel l-aħħar irtokki taħjata, il-modelli għaddejn jippreparaw lilhom infushom, id-disinjaturi jippreparaw il-kollezzjoni, jiġifieri il-moviment ikun ilu li beda mill-4 ta' nofsinhar biex imbagħad fit-8:30 niftħu awtomatikament is-serata. Iżda ma li tispiċċa s-serata ma jkunx spiċċa x-xogħol. Bosta nies bħal fotografi ikollhom jaħdmu bil-lejl sabiex l-għada n-nies jisbħu bir-ritratti tal-isfilati. U meta tgħaddi l-ġimgħa tal-Fashion Week, Adrian qal li jibqgħu għaddejjin jaħdmu sa xahar wara l-avveniment, fosthom biex iżarmaw u jaraw x'ħadem u x'ma ħademx. Għalli l-loġistika f'post bħal dan trid koordinazzjoni kemm jista' jkun perfetta sabiex waqt li joħolqu xi ħaġa li jieħdu gost biha n-nies ma jtilfux lill-oħrajn li jkunu jridu jżuru l-pjazza ta' Tritoni. Din is-sena ikrejna isna ġniena wara fejn kulħadd ikun jidħol jiġbed ritratt mat-tabella tal-Malta Fashion Week speċjalment it-turisti. Allura krejnilhom area fejn bniedem għandhom erja affarijiet li jiġbed ir-ritratti. Imxejna mad-dinja moderna tas-social media fejn kulħadd bil-mobile f'idejh jiġbed u jippostja. L-eżibizzjoni tal-fotografija li idea li bdiet snin ilu din is-sena ngħatat laqta differenti u minflok ipparteċipaw fiha biss fotografi Maltin fetħu l-ispazju għal barranin ukoll. Kellna fil-fatt rispons mill-Awstralja, mill-Rumanija, mill-Lebanon, mill-Kroazja, ħafna pajjiżi differenti illi pparteċipaw fiha. U s-sabiħ tagħha wkoll imbagħad kienet illi kif indunaw dal-fotografi ir-ritratt tagħhom ġie aċċettat u ġie esibit ġewwa Malta, kien hemm uħud minnhom li ġew it-tim kollu li ħadu sehem fir-ritratt ġew għamlu 3 tim sempliċiment biex jiġbdu ritratt mar-ritratt tagħhom. U bħala sinjal simboliku ta' da minħabba li qiegħda mifruxa fuq il-Kunsill Lokali tal-Belt u dak tal-Furjana, din is-sena l-Fashion Week infetħet uffiċjalment miż-żewġ sindki f'ġest li jgħid il-moda taqqat.